Il-ħtiġijiet ta' kull ċittadin huma l-qofol tal-ħidma ta' kull kunsillier lokali tal-Partit Nazzjonalista għaliex jimpurtana li kull persuna tgħix f'soċjetà li jimpurtha. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'indirizz il-kandidati kollha għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'Mejju li ġej f'waħda minn sensiela tal-qagħa ta' tħejjija. F'messaġġ ta' kuraġġ u determinazzjoni, Adrian Delija ħeġġeġ lill-kandidati kollha jagħmlu l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista tagħhom biex bħala ambaxxaturi tal-partit iwassluh bib f'kull familja u joffru tagħmel lil Maltin kollha li qatt ngħixu f'soċjetà li jimpurta. Kull kandidat irid jagħti l-almu tiegħu biex jiġbed ħabel wieħed u jitwassal dan il-messaġġ biex inkiseb ir-riżultat mixtieq mill-Maltin ta' rida tajba. Il-kunsilliera lokali qegħdin hemm biex iservu lin-nies mingħajr ma jħarsu wiċċ ħadd. Il-laqgħa l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista tal-Kunsill Lokali ġiet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley li tkellem fuq l-importanza ta' tiġdid fil-partit sabiex jinkisbu r-riżultati meħtieġa. Evidenti fosthom kienu t-tibdili tal-aħjar fil-midja tal-Partit Nazzjonalista u fl-għażat li qed jibdew ħallu l-frott mixtieq. Huwa temm jappella l-kandidati biex jindividwaw il-problemi fil-lokalitajiet, jindirizzawhom u jespor l-problemi ġejjin min-naħa tal-Gvern ċentrali sabiex dawn jiġu indirizzati. Il-laqgħa ġiet indirizzata wkoll minn Charles Bonello, koordinatur tal-Kunsill Lokali, Pierre Portelli, President tal-Kulleġġ Kunsilliera, Mark Anthony Sammut, President tal-Eżekuttiv, u Robert Kutajjar, kellim tal-Oppożizzjoni għall-Kunsill Lokali. Il-koll ħeġġu lill-kandidati biex iżommu kuntatt viċin mal-konstitwenti kollha biex jiġu indirizzati l-ħtiġijiet tagħhom.